Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li s-sena l-oħra id-dħul medju wara t-taxxa tal-familji f'pajjiżna ras għal ras kien ilaħħaq kważi 22,000 euro. Dan kien ifisser tkabbir ta' 12% fuq sena qabel jew l-ogħla tkabbir minn mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Fit-tmiem is-sena msemmija dħul tal-familji kien id-doppju ta' dak li kien fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista e kif mill-2013 il quddiem kien hemm żieda ta' kważi 11,500 euro fit-dħul medju wara t-taxxa. Ta' min jinnota li fit-12 sena ta' Gvern Nazzjonalista dħul medju tal-familji żied bi 3,500 euro jew blanqas minn terz ta' tkabbir fit-12 sena ta' Gvern Laburista. Familja medja Maltija s-sena l-oħra kienet tonfoq anqas minn 17,700 euro ras għal ras jew madwar 7,400 euro aktar milli kienet tonfoq fl-2012. Iż-żieda fl-ispiża tal-familji fit-12 sena ta' Gvern Nazzjonalista kienet akbar miż-żieda fit-dħul biex bekk il-qagħda finanzjarja tagħhom m'għamlet l-ebda progress. Fil-fatt fl-aħħar sena ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista l-familja medja kien jirnexxilha tfaddal anqas minn €2 kull 100 euro li taqlaq. Illum il-proporzjon ta' tfaddil tela għal kważi €19.50 minn kull 100 euro. Dan kif iż-żieda fit-dħul tal-familji Maltin fit-12 sena ta' Gvern Laburista kienet darba u nofs iż-żieda fl-ispiża tagħhom. F'numru ta' snin bejn l-2008 u l-2012, il-familji kienu kapaċi jfaddlu ftit li xejn, tant li tfaddili li sar bejn l-2004 u l-2012 lanqas kien ilaħħaq għat-tifdil li sar is-sena l-oħra waħda. Dan għaliex is-sena li għaddiet il-familji fadlu 2.4 biljun euro. B'kuntrast fil-2012 il-familji fadlu anqas minn 80 miljun euro, jew 30 darba inqas. L-ar sitwazzjoni għal-familji kienet fl-2008 meta t-tifdil ma nklaħħaq il-15 miljun euro. Intant ċifri tal-Eurostat jindikaw il-rata ta' tifdil tal-familji Maltin it-tielet l-aqwa fl-Ewropa.